Għaliex hawnhekk għandna kwit ġitek tajba li ġejt kmieni, għax frankajt għax issa kull ma ħajħorroġ minna ħajħorroġ briħa ptit ta' ġuħ issa. Ġifieri frankajt naqra minn dan. Kif inti għajt? Ninsab tajjeb. Għadda l-Easter, għadda lajt, raġajna ninstabu hawnhekk. Qed igerbu l-ġimgħat ma nemmen li diġà għadda xahar mill-aħħar li ltqajna nibda ngħidu kif jista' jkun. Għadha kif kontaw qisek qed inħossu qiegħda dejjem parlaw. Ma minn bandi hija xi sabiħa li iż-żmien jibda jgħaddi malajr, għax dak ifisser li inti tkun għaddejja bir-rutina tiegħek, bil-xogħol tiegħek, bil-rutina mal-familja tiegħek, ġifieri kif jgħidu, normalment meta ma jkollokx tagħmel, tibda tgerger u tgħid kif ma jkollokx tagħmel ġurnata ma tgħaddix. Meta nistrieħ. U meta tistrieħ tibda timmissja x-xogħol. Inti wkoll għandek id-don tal-kalmezza naħseb kien. Jiena ngħidlu don għax jien m'għandix. Nixtieq għandi. Li nnifsi bħala persuna kalma u nipprova nħarreġ lili nnifsi kemm jista' jkun għax illum il-ġurnata titħarreġ lilek innifsek biex kemm jista' jkun tkun kalm imma bħal kulħadd għandi l-limiti tiegħi wkoll. Ma naħseb jirnexxielek tħarreġ lilek innifsek. Nipprova. Għandi bżonn nitgħallem naqra minnek għax jien l-istorbjuġer ma nagħmilx. Dejjem miegħek nitkellmu dwar is-servizzi professjonali li tagħtu għal kull persuna li b'xi mod jew ieħor ikollha vizzju. Il-persuni illi jagħtu dan it-taħriġ, jagħtu din l-għajnuna, kif jitħarġu? Għaliex din hija xi ħaġa speċifika, le? Yes, kombinazzjoni f'daw l-aħħar jiem il-fondazzjoni kompli twettaq il-missjoni tagħha fis-soċjetà billi tkompli tassigura li hemm barra il-logħob tal-azzard qiegħed jilgħab f'kultura sostenibbli u sikura biex ma ngħidx ukoll importanti ħafna responsabbli. Lura l-fondazzjoni fis-26 ta' April u fit-28 ta' April li għadda permezz insellmilha minn hawn tal-brava Dr. Maris Catania, figura prominenti ħafna fejn jidħol responsabilità fil-logħob tal-azzard u kif persuna tkun kapaċi tiddistingwi ċertu character traits li jista' persuna jkollha li permezz tagħhom tkun aktar suscettibbli għal vizzju. Allura tkellimna ma' l-awtorità Maltija għall-logħob, il-Malta Gaming Authority, tkellimna wkoll ma' setqa u kif ukoll mal-appoġġ u tajna taħriġ maqsum fuq jumejn fejn tfajna il-lenti fuq kif il-persuna nerġa' ngħid tiddistingwi ċertu character traits li jagħmlu persuna suscettibbli għal vizzju. Hemm xi ħaġa li aħna li ovvjament m'aħniex professjonisti nistgħu nidentifikaw magħha jew nifhmuha? Pereżempju jkollok persuni li ovvjament jilagħbu għal tul ta' ħin b'mod rikorrenti. U sfortunatament f'kull perjodu ta' ħin jiġu riskjati, jiġu mitlufin ħafna flus. Allura hemmhekk operaturi tal-logħob huma obbligati taħt il-liċenzja fejn jaraw li l-allarmi qed jinxtel fuq ċertu persuni li qegħdin jilagħbu ħafna flus, qegħdin jilagħbu ħafna ħin. Hemmhekk huwa l-obbligu tal-operatur tal-logħob li jiddistingwi dawk il-persuni u juża l-odot ta' responsabilità. Inti qed titkellem hekk għall-istituzzjonijiet illi aħna familjari magħhom ġo pajjiżna, ġifieri għandek forsi il-kazinos, nassumi, għandek land-based gambling parlors bħal kazinos, Ħwienet tal-Logħob, Skwienet tat-Tombla. Oħra u xek. U mbagħad għandek il-dinja online. Ma d-dinja online min qed jimmonitorja? Għandek il-regolatur ewlieni li huwa l-Awtorità Maltija għall-logħob. Għandek l-MGA li hija regolatur li tagħti l-liċenzji u tara l-operaturi tal-logħob li huma liċenzjati, hawnhekk qed nitkellem fuq dawk l-operaturi huma liċenzjati. M'nix nitkellem fuq black market. Jiġifieri
id-dinja li mhix liċenzjata li hija legali li sfortunatament hemm diversi reperkussjonijiet fosthom l-użur hemmhekk sel fuq l-idejn kif u x'fatta. Hawnhekk qed nitkellem fuq l-operaturi tal-logħob li huma liċenzjati li huma obbligati bir-liċenzja li iżommu mat-triq tar-responsabilità x'jiġifieri semmejt l-odot. Responsible Gambling Tools, x'inhu huma dawn l-odot li plejer, ġukatur, ikollu faċilità li jagħmel screen limit pereżempju, deposit limit, wagering limit, li jipprogramma lilu nnifsu ċertu break times. Jiġifieri li jagħti ħafna breaks lilu nnifsu. Li jkun hemm l-għodda ta' esklużjoni. Li persuna jkun jista' jeskludi lilu nnifsu u lilu nnifisha minn operatur l-awtoritajiet li semmejna, pereżempju semmejt l-MGA, Malta Gaming Authority. Daw għandhom il-poter li jekk jaraw li jiena qiegħda nilab u qiegħda nilab mod eċċessiv skont dawn il-kriterji li qed nużaw. Jistgħu iwaqfuni jew jinsistu li nieqaf kif taħdem. Mhux l-awtorità, l-operatur tal-logħob. L-operatur nifsu. Jiena qed nilab ma' website XYZ u l-operatur tal-logħob li itella l-logħob fuq dik il-website XYZ iva jrid juża ċertu għodot ta' responsabilità. Ikun hemm il-menti eżempju bejn il-ġukatur u l-operatur tal-logħob. Kelli ammont ta' flus fl-account tiegħi, dħalt l-għada u ma sibt xejn, hawnhekk qed nagħti eżempju. Hemmhekk l-awtorità tal-logħob minħabba l-liċenzja tidħol bħala intermedjarju bejn il-ġukatur u l-operatur tal-logħob u tara x'inhi l-issue. Dawn il-logħob li nsibu online tajjeb li jintlabu fuq il-mobile jew fuq il-laptop jew affarijiet. Inti qed li online casinos. Speċi ta' dawn huma regolati bil-liċenzja. Bil-liċenzja. Kollha, ġifieri kull min hemm fuq l-issib jiena nidħolgħu. Ara, kull min irid jagħmel xogħol responsabbli, etiku u under the law irid ikun liċenzjat mal-Awtorità Maltija għall-logħob. Imma jekk inti tilab ma' kumpanija barranija? Hija xorta waħda. Xorta? Xorta jekk ikollha license hawn Malta. Yes. Dik tgħaddi taħt l-Awtorità Maltija għall-logħob. Ovvjament bħal kollox issib websites li ma jkunux liċenzjati mal-Awtorità, kapaċi jkunu liċenzjati ma' pajjiż li mbagħad meta tidħol indeb tissib li mhux vera, u that's illegal. Jiġifieri importanti ħafna li kull ġukatur li dejjem nirrepeti li iva why not għandu d-delizzju tal-logħob tal-azzard, forsi jilab dak il-budget fix-xahar f'ċertu weekends partikolari jieħu pjaċir kif u x'fatta jara li l-website li qed jilab fuqha hija liċenzjata kif. U kif jindaqqu l-alarm bells fuq website? Ħanu za eżempju bijer, ngħid qed nilab dil-logħba tajjeb jien online qed nilab. Kif ħajġu informati l-awtoritajiet li jiena qed naċċedi l-ħin jekk jiena perina fi qed nagħmel lejl nilab għall-kelma? User data, inti meta you sign up, tagħti l-dettalji tiegħek, and your user nivvinta 1 to 3 in that database. U iva, inti l-operatur tal-logħob qed jissorvelja l-ġukaturi li qed jilagħbu. U ssib ġukaturi minnhom li jkunu din jilagħbu b'mod eċċessiv għal xi raġuni jew wara. Ġifieri jirreġistra li għax persuna tajlek ma jaf ħadd qed nilagħb fuq l-online ma jindunawx. Però xorta jkun. Ikun hemm websites li ċertu players jistgħu jilagħbu f'ċertu websites li ma jdaħlux ċertu identification, imma again għal dawk il-ġukaturi li jixtiequ jilagħbu f'ambjent sikur, regolarizzat, under the law u ideally b'responsabilità, they register with a gambling operator that is licensed under Maltese law. Jiġifieri jekk ma tagħmilx hekk tkun aktar suscettibbli għal ċertu reperkussjonijiet.
Daw il-suġġetti, dawn it-topics tkellimnihom, tħaddidnihom f'dan it-taħriġ li tajna wkoll u sibna l-ewwel ħaġa kien milquh tajjeb ħafna. U sibna li iservi wkoll għal professjonisti li on a daily basis bħal Player Protection Team tal-MGA, bħal Prevention Officials tas-setqa pereżempju, il-call center agents tal-appoġġ li jirċievu ammont ta' telefonati fuq vizzi across the board u jista' jagħti il-każ li jkollhom telefonata fuq persuna li jkun għaddej mill-vizzju tal-lob tal-azzar. Jiġifieri il-ħidma, il-tir tal-fondazzjoni l-ob responsabbli huwa li mhux biss taraf lin-nies hemm barra kif qed nagħmel jien bħalissa, mhux biss teduka, mhux biss tissapportja imma wkoll toffri dak it-taħriġ tantu neċessarju fil-responsabilità. U aħna lek dejjem nuru n-numru 1777 li huwa il-numru free phone number li kull min jixtieq iktar informazzjoni u għajnuna jista' juża kejn ovvjament vajra rari jkun magħna ma jkunx daqshekk ta' spiss, però l-idea hi li dan in-numru qiegħed hemm permanenti, l-għajnuna qed hemm permanenti u min għandu l-inqas dubju jew jixtieq mqar parir jagħmel użu minnu għaliex fuq kollox tibda forsi biftit jew tibda b'ċajta żgħira jew tajtu hija xejn. U bħalli nafu il-gambling, l-użu dan il-lob tal-azzard ikisser familji, ikisser individwi, ħafna. Isu għandek isek domino effect li tibda twaqqa waħda u f'daqqa waħda ma tkunx tista' twaqqaf. U importanti ħafna dak in-numru qiegħed hemm mhux biss għal min ġidaru mal-ħajt finanzjarjament min qed ibati mill-vizzju patoloġiku. Imma qiegħed hemmhekk ukoll għal min jixtieq aktar informazzjoni jiena kif inkun naf li l-website li qed nilab fuqha kull weekend hija liċenzjata mal-awtorità. Ġnija fil-fatt kienet qed tagħti Don't worry, ċemplu, idħol fil-website, niżel fil-footer isfel net u jkun hemm miktub normalment bottom right il-license number tal-MGA. Aktar minn hekk tistgħu wkoll titlu fil-website tal-MGA u tiċċekkjaw ukoll il-license operators. U jistaqsuk. Grazzi immens Kejn. 1777 jekk għandkom l-inqas dubju qabdu ċemplu u użaw dak in-numru. Aħna ħanselmulek u ħamorru għal-waqfa biex inkomplu nafti ieħor.